itna tinsab mislu ulej nina nitolbuk fil-waqt li nollu qlubna smana fik biss tinsab it-tama tagħna u għalkemm nibna taf li aħna nħobbuk fik biss tinsab it-tama tagħna u għalkemm nibna taf li aħna nħobbuk. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Qegħdin nitolbu biex ikonna dawl biżżejjed napprezzaw ir-rigal sabiħ tal-ħajja. Ikonna dawl biżżejjed biex ngħixuha kif jixraq. Ikonna dawl biżżejjed biex ingawduha. Aħna u nagħtu ħajjitna lill-oħrajn. Don li aħna msejħin biex naqsmu ma' ħaddieħor. Don li aħna msejħin biex niddefendu. Ejjew nitolbu maħfra pilluli ta' din il-quddisa l-ewwel ħadd tar-Randan imqaddes biex il-mulej iddawwar il-qlub tagħna lejh li huwa sit il-ħajja. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej. Nitolbu. U Alla li tista' kollox bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatila li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu l-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. Mose kellem lill-poplu qal: il-qassis imbagħad jilqa' minn idejk il-qoffa u jqiegħda quddiem l-altar tal-mulej Alla tiegħek. Inti imbagħad tgħidlek quddiem il-mulej Alla tiegħek. Missieri kien minn Aram jiġġera mill-post tal-ieħor. Imbagħad niżel Eġittu u għammar hemm. Żgħir kien l-att ta' niesu, iżda hemmhekk sar poplu kbir, qawwi u kotran.
L-Eġizzjani ħaqruna, aksuna, qabbewna b'xogħol ibes, imma aħna għajjatna lill-mulej, Alla ta' missirietna, u l-mulej samalajta tagħna, ratta kis u tbatija u dwejaq tagħna, u ħriġna l-mulej mill-Eġittu, bit qawwija, bidriħ merfuħ, biża kbir, b'sinjali u b'ġibujiet. U daħħalna f'dan il-post, tagħna din l-art, art nixxi l-ħalib u wasil. U issa, ara, jien ġibt l-ewwel frott tal-art li tajtni int mulej. U int qiegħdu quddiem il-mulej Alla tiegħek u tadura lill-mulej Alla tiegħek, il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Int li tgħix għall-kien tal-għoli li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Ejt lill-mulej kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi, jien fik nittama. Kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Ebda dejni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu hu jibgħatlek u jħarsuk fi triqatek kollha. Kun miegħi mulej fid-dwejjaq. Fuq dejkom jerfawk, li ma taħbax ma xi ġebla riġlejk, fuq l-ljun u l-lifan timxi, ferħ tal-ljun u serb intirfes. Kun miegħi mulej fid-dwejjaq. La tħabbeb miegħi jien neħlisu, l-ara fismi jien inħarsu, u jsejjaħli u jien nwieġbu. Miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu, neħlisu u nerfa'lu ġieħu. Kun miegħi mulej fid-dwejjaq. It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Ħuti, xi tgħid l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda ħdejk f'fommok u f'qalbek. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk int tisqar b'fommok Ġesu l-mulej u temmen b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti ssalva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistqar b'xuftejh biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid, kull min jemmen fih ma jintilifx. M'hemmx għażla bejn Ludi u Grik, u s-sit ta' kulħadd u għani ma' dawk kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr li Alla jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa. Gloria ti Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Gloria ti Gloria ti Gloria ti Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġesu, mimli bl-Ispirtu Santu, reġa' lura mill-Ġordan u l-Ispirtu ħadu fid-deżert. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-xitan. Matul dawk il-jiem ma kiel xejn. Mbagħad, meta għaddew dawk il-jiem, ħadu l-ġuħ. U x-xitan qallu, jekk inti bin Alla, ejt lil din il-ġebla ssir ħobs. U jiġbu Ġesu, hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix. Imbagħad ix-xitan ħadu fl-għoli u rieħ is-saltniet tad-dinja kollha f'daqqa.
Qallu x-xitan: natik is-seta fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ngħatat lili u jiena nagħtiha lil min irrid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima, kollha tiegħek tkun. Ġesu wieġbu qallu: hemm miktub li l-mulej Alla tiegħek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħadu Ġerusalemm, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk inti bin Alla, inxteħed minn hawn l-isfel, għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordinalhom biex jieħdu ħsiebek sewwa u li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla. Wieġeb Ġesu u qallu: jingħad iġġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Imbagħad ix-xitan meta temm dan it-tiġrib kollu telaq minn ħdejh sa ma wasal il-waqt. Il-kelma tal-mulej. It-tlet tentazzjonijiet li rrakkontalna Luqa fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, li huwa l-Vanġelu tal-ewwel ħadd tar-Randan, huma tliet tentazzjonijiet partikolarment adatti għal Ġesu. Huma l-ixka biex ix-xitan jaqbdu taħt il-ħakma tiegħu. U l-ewwel tentazzjoni qawwija ħafna hija li jagħti risposta għal ġuħ tiegħu mhux bħala bniedem imma bħala iben Alla. Imma Ġesu fir-risposta tiegħu li x-xitan jgħidlu: il-qawwa tiegħi mhux għalija. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix u qed jikkwota silta mill-Iskrittura li tkompli imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-qudiem naraw kif il-mulej juża din il-qawwa biex jitma' lil ħaddieħor, imma ma jużajiex biex itaffi l-ġuħ tiegħu. Kemm tallimna dan l-atteġġjament ta' Ġesu li hu jgħix f'ubbidjenza lejn il-Missier u l-qawwa tiegħu mhux biex taqdi lilu, imma jirreservata bħala qadi għall-oħrajn. It-tieni tentazzjoni hija li jkun lider mondjali li jisseduċi lil kulħadd bil-qawwa ta' din id-dinja. U fir-risposta tiegħu jerġa' jikkwota l-Iskrittura Ġesu u jgħid il-veru primat u s-sovranità vera hija dik ta' Alla, mhux ta' din id-dinja. Lil-mulej Alla tiegħek tadura lilu biss taqdi. Hija xi ħaġa ta' tkexkix tifhem li Satana jħoss li l-qawwa u l-frua ta' din id-dinja huma fidejh biex iqassamhom lil min irid. U Ġesu minn da m'għandu bżonn xejn u ma jrid xejn. It-tielet tentazzjoni hija li Ġesu jażel triq spettakolari fil-missjoni tiegħu. Għalhekk it-tentazzjoni hija li minn fuq it-Tempju ta' Ġerusalemm
jaqa u ma jiġrilu xejn, Satana stess jikkwota l-Iskrittura biex jikkonvinċih. U Ġesu jaf li triq tiegħu hija ta' ubbidjenza lil Missier, mhux li jkun lider spettakolari. U jerġa' jikkwota l-Iskrittura Ġesu. Jingħad ġarrabx lil mulej Alla tiegħek. Għaliex it-talba li għallimna l-mulej hija talba ta' umiltà kbira. Talba li tirrikonoxxi il-primat ta' Alla fuq il-ħajja tagħna u fuq il-ħolqien. Imma talba tal-ulied, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int. Hija talba ta' sottomissjoni filjali, mhux servili. Hija talba tal-ulied lil missierhom. Dan il-jum li fih qegħdin niċċelebraw jum il-ħajja. Nixtieq nirrifletti ftit magħkom fuq silta qasira, frażi mill-ewwel qari li smajna mill-ktieb tad-Deuteronomju. Ħariġna l-mulej mill-Eġittu bitqawwija, bidrieħ merfuħ, biża' kbir, b'sinjali, beġubijiet. U daħħalna f'dan il-post tagħna u tagħna din l-art, art nixxi ħalib u għasel. Din hija silta minn talba kommemorattiva li Mosè, il-lider tal-poplu Ludi, jikmanda li tingħat b'tifkira tal-ħelsien. U tikkonkludi hekk: u issa jiena ġibt l-ewwel frott tal-art li tajtni int, mulej. Mela l-offerta tal-poplu hija don lill-Alla mill-ġid li tagħna hu. Din hija xi ħaġa li aħna l-insara nikkommemoraw f'kull Ewkaristija meta fl-offertorju aħna noffru l-ħobż, frott tal-art u xogħol il-bniedem. Imma noffruh lill-mulej. U hekk ukoll bl-inbit. Aħna rċivejna dawn id-doni mingħand il-mulej u nerġgħu nagħtuhom hu jitrasformhom. Jiena nixtieq naqsam magħkom żewġ ħsibijiet importanti fuq il-bidu u t-tmiem tal-ħajja. U noffrihom b'umiltà kbira. Kemm ħaġa sabiħa li llum f'jum il-ħajja nirringrazzjaw il-mulej ta' dan id-don tal-ħajja. Hija rigal. L-rigal li nirċievu minn għandu. Aħna nikkooperaw mal-mulej fil-bidu ta' ħajja ġdida. Imma kull ħajja tiġi kif tiġi. Tiġi mill-liema ċirkostanzi tiġi, anke jekk ikunu ċirkostanzi traumatiċi jew violenti. Hija rigal tal-mulej. Mhux qiegħed niġġustifika ċ-ċirkustanzi traġiċi li bihom tiġi ħajja, tista' tiġi ħajja fid-dinja, bl-ebda mod. Imma dik il-bikja ta' dik it-tarbija hija rigal u barka. Jiena drajt meta nisma' tarbija tibki waqt l-omelija, ma naqqas biss ma tiġini f'moħħi l-ingerger imma ngħidu li grazzi mulej. Aw tarbija qed tgħidilna l-ewwel qed tiddumx fil-priedka u t-tieni ddejjaqniex.
Għax darba l-Fulton Sheen ġralu hekk u tallimta l-lezzjonina u naqra l-biografija tiegħu. Kien hemm waħda kellha tarbija da tibki u bdiet tinkwieta u qamet u ħarġet u għalila mhix qed iddejjaqni, qaltlu le inti qed iddejjaqa Sinjur u tallima malajr. Fulton Sheen. Isqof Fulton Sheen hemm il-kawża tal-beatifikazzjoni tiegħu. Ta' din il-lezzjoni għammissu jisir qaddis malajr veru. Din il-barka li aħna nisemgħu il-bikja ta' tarbija li ġiet fid-dinja. U li aħna nilqowa bħala don kbir ta' Alla u għatt ta' tama fl-umanità. Ma llum nixtieq ukoll nitlob li aħna nibqgħu nożżu l-ħajja anke meta ssir pis tqila għalina fl-età avvanzata. Jew fl-esperjenza kifra tal-mart terminali. Jiena nifhem it-tentazzjoni kbira li għandna li ngħidu id-dinjità tal-bniedem titlob li aħna nieqfu minn eżistenza ta' skonfort, ta' tbatija, ta' nuqqas ta' possibilitajiet. Hija tentazzjoni qawwija u kbira. U m'għandna l-ebda dritt nikkundannaw il-min tantu mobbi jew bil-biża' tal-prospett ta' ħajja jibsa ħafna u mobbija ħafna għalih u għal ta' madwaru. Li qed jgħid isma' kif se nagħmel jien biex inkun nista' naħrab bin din is-sitwazzjoni ta' tbatija kbira. Imma aħna da kollu ma nistoqx nieqfu nirriflettu li jekk aħna naħsbu li aħna sidin ta' ħajjitna, allura tlifna l-vera boxla. Għax inkella nsiru sidin ukoll tal-ħajja ta' ħadd ieħor. U impressjonatni ħafna frażi tal-Kardinal Nichols avolja ma rnexxilux iwaqqaf il-liġi tal-assisted suicide fir-Renju Unit li jgħid a person's right to die is another person's duty to kill. U l-kmandament la toqtolx huwa biex aħna jkollna l-protezzjoni f'kull ċirkostanza, anke meta aħna li żjed vulnerabbli. Mela waqt li aħna naħdmu biex ikunaw il-kura għal-mart li jaffjatina prospetti ta' tbatija kifra u nitolbu għal daw kollha li huma impenjati f'din ir-riċerka. Irridu wkoll nimpenjaw ruħna biex inkunu ta' sapport għal xulxin, għax l-ikbar kundanna hija solitudni fit-tbatija. Unkomplu ninsistu li l-ħajja għandha valur anke meta ma jidirx li fiha valur. Mingħajr ma nikkundannaw il-ħadd, mingħajr ma naqtgħu qalb ħadd u nitolbu d-dawl anke fuq min imexxina. Biex din il-vuċi ta' libertà li tgħid jiena s-sit tal-ħajja, għażel il-ħajja mhux il-mewt, jidħol fil-fond tal-qalb u ruħ tagħna u jkunu d-dawl li jmexxina fid-deċiżjonijiet tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox
li ħalaq is-sma u l-art, dak kollu jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bledmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u meġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U fil-waqt li nirringrazzjaw kad-don tal-ħajja, għamel li aħna nibżgħu għaliha, napprezzawha, nogħżuha. Mulej, il-ħajja umana hija don prezzjuż mogħti minnek lil kull persuna umana. Għamel li tkun preservata u onorata fl-istadji kollha tagħha bil-konċepliment sat-twelid, wara u sal-mewt. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej, il-bniedem umoni b'dinjità għax maħluq minnek bħala ġbija tiegħek. Żejjen it-tarbija fil-ġuf tal-om bid-doni tal-Ispirtu tiegħek biex tħobbok u tħobb lill-oħrajn. Ejna tiffjorixxi u tilħaq il-milja tagħha ħa tikber, tiżviluppa u tkabbar u tuża l-kapaċitajiet tagħha għal ġid veru tagħha stess u tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Natuk ħajr missier, għal grazzja kbira li tajt lil ħafna ġenituri Maltin u Għawċin li jkunu miegħek fit-tnissil ta' tarbija li jogħġbok tagħtihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, sedda u kabbar il-ħajja umana fil-ġuf ta' kulhom. Iqaf magħha fi ħtiġijietha kollha. Ħarrisha minn kull ħsara u tiġrib u wassala bil-grazzja kbira tiegħek sat-twelid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ismek kbir mulej, kbar huma l-mejjel tiegħek. Birek nitolbuk in-nisa l-Malti. Birek kull ħajja umana li jogħġbok issawwar magħna l-Maltin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej għati d-den lill-mexxejja Maltin biex jaħdmu u jkunu dejjem favur il-ħajja, fartna u lil-en minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb umli tagħna
u tatina dak li għannu bżon fil-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Noqdu bil-qeda. Ħsibijietna ndawru lejl artar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dal-mument offrut għalina l-koll biex fuqek tieħu t-tol ta' kull jum. Mulej fidejk innati ħajti lilek, mulej fidejk ma dal-ħobsu l-imbit, mulej fidejk għawn ir-rida tiegħi fuq tal-artar għawn jien mulej, għawn jien. Ħsibijietna ndawru lejl artar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dal-mument offrut għalina l-koll biex fuqek tieħu t-tol ta' kull jum. Mulej fidejk innati ħajti lilek, mulej fidejk ma dal-ħobsu l-imbit, mulej fidejk għawn ir-rida tiegħi fuq dan l-artar għawn jien mulej, għawn jien. Inqumu bil-wieqfa. Itolbu ħuti biex sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għad tifħir il-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sagrifiċċju ħalli bih inqazzu l-bidu ta' dan iż-żmien qaddis li jħejjina għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Għid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U għal 40 jum iċċaħħad mill-iken tal-art biex bis-sawma tiegħu iqaddes din il-għamla ta' takkis u bir-reb tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu l-ħmira tal-ħażen. B'hekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-Għid f'din il-ħajja sa ma naslu biex nieħdu sehem għal dejjem fl-ikla tal-Għid fis-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna flori tas-smowit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna flori tas-smowit. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tari d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Iġobkom il-qumu bil-wieqfa. Mulej Ġesu li mit fuq salib inxandru bil-ferħ li jint omt rebbih nistennek sa ma tiġi fil-glorja għaxint Ġesu is-sit. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Lord, remember your church throughout the world. Make us grow in love together with Francis, our Pope, Charles, our Bishop, and all the clergy. Remember our brothers and sisters who have gone to their rest in the hope of rising again. Bring them and all the departed into the light of your presence. Have mercy on us all. Make us worthy to share eternal life with Mary, the Virgin Mother of God, with the apostles, and with all the saints who have done your will throughout the ages. May we praise you in union with them and give you glory through your Son, Jesus Christ. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Bla ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma' U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Peace be with you. ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi
Danu l-ħaruf tal-la. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun fejha. Nessajt mill-ġmiel u l-maesta baxxejt rasek b'umilta minn dawk stess offrejt li ħlaqtu tant ħabbejthom fuqek stess nubiet irfajt meta mit u wirxu xtajt iva saltanint merfuħ fuq l-artu sema min qalbi rrid inqimek u lej fimħabtek inti rbaħtni feddej għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok u għalija mit int waħdek biss ħajtek tajt biex li list leħni nolli lejk Ġesu irrid inqimek. Nessajt mill-ġmiel u l-maesta baxxejt rasek b'umilta minn dawk stess offrejt li ħlaqtu tant ħabbejthom fuqek stess nubiet irfajt meta mit u wirxu xtajt iva saltanint merfuħ fuq l-artu sema min qalbi rrid inqimek u lej minħabtek inti rbaħtni għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok u għalija mit int waħdek biss ħajtek tajt biex li list leħni nolli lejk Ġesu irrid inqimek min qalbi rrid inqimek u lej minħabtek inti rbaħtni feddej għal dejjem ta' dejjem nibqa' nħobbok u għalija mit int waħdek biss ħajtek tajt biex li list leħni nolli lejk Ġesu irrid inqimek.
نقوموا بالوقفة. nitolbu. Aħna tqarbilna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li niklu lil dak li hu tassew il-ħobs ħaj u li ngħixu ta' bilħaq b'kull kelma li toħroġ minn fommok. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. I would like to thank all our English-speaking visitors. Thank you for being with us, and I would like to thank Monsignor Anthony Randazzo from Brisbane in Australia. I don't know whether you picked up the accent or not. Welcome to Malta for Anthony. We worked together in Rome for many years, and he's here for a short visit on a sabbatical period before his bishop asked him to do something else. So welcome, and thank you for all who pray that the right of life remain the founding principle of human existence, and that we appreciate life as the greatest gift of God for us. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil-Alla. Il-fidwa nafu għal-Missier li qiegħed fuq it-tron, nafu għal-ħaruf ġieħu glorja rattaħar u werf għawa u saħħa u tifħir. Nofru lej għal dejjem ta' dejjem, nofru lej għal dejjem ta' dejjem, nofru lej għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-koll għax miftija b'saħħin fil-fidwa u fl-unità u ngħidu mill-qalb ġieħu glorja rattaħar u werf għawa u saħħa u tifħir. Nofru l-mulej għal dejjem ta' dejjem, nofru l-mulej għal dejjem ta' dejjem, nofru l-mulej għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nofru l-mulej għal dejjem ta' dejjem, nofru l-mulej għal dejjem ta' dejjem, nofru l-mulej għal dejjem ta' dejjem. Amen.